jisimni Pier Damiani. Twelit Ravenna fis-sena 1007. L-aħħar wieħed familja kbira. L-missieri ftit nafu, għax miet meta kont għadni daqs nitfa, kelli trobbija mhux daqstant feliċi. Studjajt f'Belt Twelidi kif ukoll f'universitajiet importanti bħal Fajenza u Padova. Imbagħad talbuni nagħlem fl-Università ta' Parma. Bdejt inħoss is-sejħa biex nagħti ħajti lill-Alla u nidħol patri, imma ħajti ma kellix tibqa' magħluqa fil-monasteru għaliex meta kelli 50 sena il-Papa sejjaħ li Ruma biex naqdeh fi żmenijiet imqalba ħafna għall-Knisja għand ħafna biex setgħu jsiru l-bidliet meħtieġa għar-riforma tal-poplu tal-la. Kienu li għamil nisqof ta' Ostia, djoċesi barra minn Ruma, u ftit wara anki kardinal, għajt nagħti l-pariri lilu u l-sitt papiet li ġew warajh. Il-Papa Grigor VII bagħatni delegat tiegħu fil-Ġermanja, Franza u anki fit-tramuntana tal-Italja, kont fdat ħafna. Għalaqta għajnija l-aħħar darba f'Fajenza fit-22 ta' frar tas-sena 1072. Kelli 65 sena. Matulhom ħabrikt kemm flaħt biex nagħlem u nxandar il-Vanġelu, ktibt ħafna u ippredkajt ħafna. Għalhekk fl-1828 il-Knisja ipproklamatni dottur tagħha, jiġifieri għallim kbir. Il-festa tiegħi tiġi ċċelebrata fil-21 ta' frar. Kif għedtilkom, ħajti għaddejta nipritka fuq Ġesu u l-Vanġelu. Il-pritki tiegħi inġabru f'kotba u hemm minnhom li l-Knisja għadha taqra kull sena f'xi ġurnata jew oħra. Waħda minn dawn kont għamilta għal-jum tat-23 ta' April, festa ta' San Ġorġ Martri, li jintant devot tiegħu fija. Ħeġġeġt l-insara biex mhux biss jistaġbu b'dan is-suldat tal-eżerċitu tas-sema imħeġġeġ bin-nar tal-Ispirtu Santu imma wkoll li ħabilku biex isiru jixfħuh. Min jibża' jinfiret mill-ġitt tal-art ma jistax jissielet u jiddefendi l-fidi bil-qawwa u kif imiss għedtilhom. U San Ġorġ dan għamlu bla biża għax kien nisrani ta' veru bħala suldat tas-sew qalbini huwa ta' kull ma kellu lill-foqra biex jeħles mill-pejs tal-ġejt tad-dinja. U hekk, ħafif u bla xkiel, libes il-korazza tal-fidi u bil-ħeġġa kollha nixtieħed f'nofs it-taqtieħ bħal gwerrier ta' Kristu. Hemm xi sentenzi minn din l-omelja tiegħi li baqgħu famuża ħafna u spiss jikkwotawhom fi prietki oħra f'kitbiet u paninġirki biex ifaħru lil San Ġorġ bħal meta qed li l-festa ta' San Ġorġ hija marbuta mal-ferħ u l-glorja tal-Għid, qisha ħaġra prezzjuża tleq li biġmiela tkompli s-sebaħ id-deb li tkun ingastata fih u jew illa mhux hekk. Meta San Ġorġ twaħħad daqshekk mal-imgħallem tiegħu fis-sagrifiċċju tas-salib u fil-qawmin tiegħu għal ħajja ġdida. Imma l-aktar sentenza li baqgħet magħrufa isim huwa hija din li ġejja. San Ġorġ għadda minn eżerċtu għall-ieħor u ħalla d-dinjità ta' uffiċjal tal-art u daħal fl-eżerċtu nisrani. Intom qasmajtuha din is-sentenza? U hija għasru ftit moħħkom. Din hija s-sentenza li l-Knisja għażlet biex minna toħroġ waħda mill-isbaħ antifoni fil-liturġija tal-festa ta' San Ġorġ. Imma għandkom raġun. Antifona xitkun. Antifona hija vers qasir li jiġbor fih xi talba jew sentenza ta' tifħir lill-Alla, lill-Madonna jew lill-Qaddisin u li bih il-Knisja titlob f'xi festa ġeli jkun meħud mill-Bibja u ġieli mill-istess kitbiet tal-Qaddisin. U din is-sentenza li jiena ktibt fuq San Ġorġ tant intogħġbot li jagħmluha l-aktar antifona importanti fil-festa ta' San Ġorġ ara kif ħatarfuha mill-ewwel. Beatus Georgius, de Militia translatus in Militiam. Is-Sur Mas Paolo Fiammingo, qabel is-sena 1890, kien kiteb il-mużika għal din l-antifona li jiena ħarbixt fuq 900 sena ilu. U llum il-ġurnata
tinda u titkanta bil-kbir għal darba darbtejn tlieta u wiżjet ukoll fil-ġimgħa tal-festa kulħadd jafa. U jekk issa stess tħarsu waħda l fuq lejn dak il-friż li jdawwar il-korsija tal-Bażilika tagħkom, emmi tarawha miktuba b'tipi kbar suwed ikanġu fuq l-isfond tal-mużajk debi. Hekk ma tinsewx xi ktibtin u ma jibqax biss kliem sabiħ biex taqrawh jew tkantawh. Imma stedina biex teħxuħ, jekk tassew tħobbu lil San Giorgio.